Il-kap nazzjonalista Bernard Grech mhux talli ma ċaħadx l-aġir ta' Jason Azzopardi talli sostna l-Partit Nazzjonalista se jkompli jiftaħ dirajh biex miegħu ikompli jaħdem kulħadd. Huwa sostna dan f'konferenza l-aħbarijiet l-erba' filgħaxija wara l-Partit Nazzjonalista ivvota kontra ir-riforma fil-proċess tal-inkjesti maġisterjali mill-privat u anke kontra l-għajnuniet tal-gvern quddiem l-isfida tal-uli tal-ħajja. Grech għal dan waqt li kienet iwieġeb il-mistoqsijiet mill-ġurnalista One News. Meta se tkun qed tixħat lil Jason Azzopardi? Kellna, għandna u ser nibqgħu niftħu dirajna biex magħna ikomplu jaħdem kulħadd. Huwa fatt magħruf li bosta fil-Partit Nazzjonalista għandhom rabja kbira għal kap Bernard Grech għal fatt li għadu maħkum minn nies bħal Jason Azzopardi u Carol Aquilina. Il-fatt li Grech baqa' ma ċaħadx lil Azzopardi ikompli jikkonferma kemm il-klikka estrema fih dan il-Partit Nazzjonalista ħatfet it-tmexxija tal-istess partit. Fil-fatt Bernard Grech kellu wkoll ikompli idoq id-diska tal-avukat Edward De Bono ieħor magħruf għal qrubija tiegħu mal-klikka estrema u laqgħa Repubblika. De Bono kien stqar li jekk jisma' lil xi ħadd jallega xi ħaġa fuq xi ħadd ieħor f'każin dan hu biżżejjed biex jitlob inkjesta maġisterjali. Jiena kont f'bar ġo Rabat Għawdex u smajt lil Tizju qed jgħid li l-Ministru tqassam il-birds lill-Laburisti għad esklużjoni tan-nazzjonalisti jew ta' kull min ipprova jitlob biex jieħu bert jew l-imġar jew ix-xlendi. U ta' dan kellu jħallas. Dik illum jien ma nistax immur b'dik l-allegazzjoni quddiem il-maġistrat u nitolbu jinvestiga. Brabta ma' din id-dikjerazzjoni li opponow bosta esperti fil-qasam legali fosthom l-avukat Franco De Bono, Bernard Grech għalhekk. Inti taqbel ma' Edward De Bono li dak li kont tisma' f'bar tista' tresqu bħala prova? Aħna lkoll għandna obbligu illi immorru u nirrappurtaw dik l-informazzjoni. U jekk dik l-informazzjoni ma nkunux qegħdin nirrappurtawha, nisimgħuha fejn nisimgħuha, nkunu qegħdin noqsu bħala ċittadini. Intant tar dal-boħra il-konferenza tal-Partit Nazzjonalista komplet tikkonferma in-nuqqas ta' interess li qed jattira l-istess partit hekk kif ħadd mill-medja indipendenti ma attenda għall-istedina li ħarġilhom il-Partit Nazzjonalista. Apparti il-ġurnalista dan l-istazzjon kien hemm biss ġurnalista tal-Medja Nazzjonalista minkejja dan Bernard Grech evidentament skomdu ipprova jagħti dan id-dettall. Ningrazzja lil media kollha illi naqdet magħna illum.